Insemmilkom dan huwa l-aġġornament tal-aħbarijiet tal-5:30. Il-Pulizija flimkien ma' diversi esperti għadhom qed jistabbilixxu l-mottiv wara il-karozza bomba fi-triq il-Kanonko Bonnici il-Ħamrun. Il-każ seħħ għall-ħabta tad-9:30 ta' dalgħodu biex xufier tal-vettura kien ħareġ mill-karozza u mexxa ftit metri meta il-vettura splodiet. Ix-xufier huwa raġel ta' 31 sena minn Santa Venera li huwa magħruf sew mal-Pulizija fuq serq. One News huwa informati li l-każ seħħ ġimgħa wara li x-xufier ħareġ mill-ħabs ta' Kordin. Għalkemm ħadd ma weġġa' 3 persuni kellhom jittieħdu l-isptar minħabba xokk. L-erba' filgħodu nstab ġeru mejjed imsallab rasu l-isfel imdendel max-xadba tal-Oratorju Qalb ta' Ġesu fil-Mosta. Il-ġeru li nstab mejjed huwa tal-istess razza tal-ġeru li xahar ilu eżatt instab imsallab ma' bib ta' residenza privata wkoll fil-Mosta. Dak tal-lum instab fl-istess ħin li kien instab il-ġeru ieħor jiġifieri għall-ħabta tas-7:30 ta' filgħodu. Dakinhar li ġara l-każ it-temp kien simili bħal tal-lum bix-xita. Minkejja li l-Gvern qiegħed jagħti x'jifhem li dan il-budget kienet jgħin il-familji fil-verità s-saħħa tal-pagi hija inqas minn dik li kienet fl-2007. Dan ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet li matula l-Partit Laburista tal-ewwel reazzjoni dettaljata tiegħu għall-budget ta' nhar it-Tnejn. Il-kelliema ewlenin tal-Oppożizzjoni Carmen Novella u Charles Manjon iddefinixxew il-budget bħala wieħed li jagħti soluzzjonijiet żgħar għal problemi kbar. Saħħu li minkejja l-opportunità li kellu l-Gvern biex jgħin lill-familji, is-saħħa tal-pagi baqgħet sejra lura. Żagħżugħ ta' 23 sena mis-siġġiew qed jissira tal-ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva f'dak li jidher li huwa overdose ta' droga. One News huwa informat li żagħżugħ kien għadu kemm ħareġ minn ħabs inqas minn 12 siegħa qabel. Kien għall-ħabta tan-nofsija ta' filgħodu meta l-pulizija ġiet informata li f'appartament fil-qasam tad-djar fis-Siġġiewi kien hemm żagħżugħ mitluf minn sensiħ. It-trasport pubbliku minn għadha l-ħamis se jkun qed jieqaf fit-8 ta' filgħaxija, dan wara li l-kumpanija Arriva baqgħet ma rranġatx il-problema tar-rosters twal li qegħdin jaħdmu bihom ix-xufiera u l-impjegati tagħha. Il-General Workers Union qalet illi m'għandix triq oħra ħlief illi tordna azzjonijiet industrijali. Il-Union qalet illi saħansitra għamlet proposti ta' roster illi jista' jkun ta' benefiċċju kemm għall-ħaddiema u anke għall-kumpanija. Mhux esklus li l-budget ippreżentati t-tnejn li għadha kien l-aħħar wieħed qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Iddikjara dan il-Prim Ministru Lawrence Gonzi f'programm televiżiv fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Waqt il-programm Gonzi wissa lil ħaddiema tal-Air Malta li jekk mhux se jaċċettaw l-iskemi ta' irtirar kmieni, il-linja nazzjonali se tagħlaq il-bibien tagħha u tkeċċi lil kulħadd il-barra. Intant il-Prim Ministru fisser il-budget ta' tnejn li għadda bħala skultura sabiħa, imma fl-istess ħin uża il-maltemp ekonomiku sabiex jiġġustifika kif għal budget ieħor baqa' ma wettaqx il-weda elettorali li naqas l-income tax. Ma' 60,000 euro foġġetti ta' depo fid-Dunster u matul il-lejl li għadda minn ħanut tal-ġojellerija fit-triq il-kbira San Giuseppe il-Ħamrun. Kienu għal-ħabta ta' 11:15 tal-bieraħ bil-lejl x'kien daqqet l-alarm iżda huwa mifhum li l-pulizija ġiet informata dalgħodu bis-serqa li saret mill-ħanut Mediterranean Diamonds. One News huwa informat li l-ħallilin daħlu fil-ħanut min-naħa ta' wara. Mix-xena internazzjonali fis-Sirja tiżdied il-pressjoni fuq il-President Bashar al-Assad. Diversi pajjiżi qed isaħħu l-isforzi tagħhom biex jiżolaw lil al-Assad tal qed jirrifjuta li jieħu l-passi serji kontra l-vjolenza li qed tippersisti fil-pajjiż. Il-Lega Qarbija mistennija tiltaqa' fil-kapitali tal-Marokk sabiex tikkonferma d-deċiżjoni li tissospendi lis-Sirja minn din l-organizzazzjoni. It-temp għal-jum tal-ħamis 17 ta' Novembru mistenni jkun imsaħħab bix-xita illi tista' tkun birrat li jsir ftit jew imsaħħab bħal-biet tax-xita iżolati. Il-viżibilità tajba lokalment moderata jew ħażina fix-xita. Ir-riħ ftit qawwi mill-vant kultant qawwi matul filgħodu li jdur mill-Gregal wara nofsinhar. L-ogħla temperatura 16 grad Celsius, l-inqas 13 grad Celsius, indiċi terraġġi u V3. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa 31 mm.7. Xita mill-ewwel ta' Settembru 153 mm.3. Il-baħar moderat għal qawwi imbagħad baxx mill-vant. Temperatura tal-baħar 21 grad Celsius.